Minkejja l-appell tal-Unjen tal-Allima l-MUT biex kull skola f'Malta u f'Għawdex ikollha uffiċjali jew sistemi ta' sigurtà ħalli jkunu evitati kwalunkwe forma ta' vjolenza, il-Gvern mhux beħsibu jagħmel dan lanqas f'sena sħiħa. Mistoqsi minn Net News fid-dawl tal-istħarriġ tal-MUT li wera żieda fil-vjolenza fuq l-edukaturi u l-impjegati fl-iskejjel, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-ammont ta' flus iddedikati fil-budget għal din is-sena mhumiex biżżejjed biex jintlaħaq dan l-għan. Il-Ministru tal-Edukazzjoni prova jinħeba wara l-fatt li l-Gvern iddedika 280,000 euro għal aktar sigurtà fl-iskejjel. Madankollu kellu jammetti li dawn mhumiex biżżejjed biex is-sigurtà tiddaħħal fl-iskejjel tagħna. Fil-budget għal din is-sena qed nivvutaw 280,000 euro biex indaħlu miżuri ta' sigurtà fl-iskejjel tagħna, 280,000 ma jilħqux l-iskejjel kollha. Bħala Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li dawn il-każijiet jinkwetawh u li hu dmir tal-Gvern li jipproteġi lil kull edukatur u impjegat fl-iskejjel. Tenna li l-ebda Ministru tal-Gvern mhu se jipproteġi lil min jabbuża jew ikun vjolenti. Iżda biex jiddefendi l-fatt li bil-budget allokat mhux biżżejjed biex is-sigurtà tkun fl-iskejjel kollha, il-Ministru Bartolo qal li wieħed m'għandux jeżaġera u jdaħħal is-sigurtà kollha f'salt. U anqas naħseb li wieħed għandu jeżaġera minn xejn għal 100%. Meta ppreżentat ir-riżultat tal-istħarriġ tagħha l-Unjen tal-Allima qalet li aktar ma jgħaddi żmien il-membri tagħha qed iħossuhom dejjem anqas protetti u għalhekk mhux se tiddejjaq issejjaħ direttivi biex tipproteġi lill-edukaturi u l-impjegati fl-iskejjel. Sa dan it-tant fi sqarrija fisem il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli, il-Partit Nazzjonalista esprima l-appoġġ tiegħu għall-Allima filwaqt li talab azzjoni vera mill-Gvern quddiem l-istudju tal-MUT u r-rapporti dwar vjolenza fuq l-Allima. Filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jappoġġa lil Allima u jinsisti għal azzjoni ta' vera, jinnota li reazzjoni tal-Ministru Evarist Bartolo turi li l-Gvern Laburista ma jimpurtax mill-Allima u mill-istudenti. Il-Partit Nazzjonalista kompla li l-Ministru tal-Edukazzjoni qed jgħid li mhux se jagħmel xejn. Il-Gvern Laburista lanqas mu qed ħares fit-tul biex jiġbed lejn il-professjoni kruċjali tal-allima lil aktar studenti billi jara li min ikun beħsiebu jieħu l-professjoni tal-alliem ikun żgurat li jgawdi ambjent sikur.